Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern irnexxielu jsaħħaħ is-sistemi tad-demokrazija u s-saltna ta' dritt tant li ħoloq u saħħaħ uffiċċji li xogħolhom hu li jżommu lill-Gvern tal-ġurnata ta' skrutinju bħall-Uffiċċju tal-Ombudsman fost l-oħrajn. Madankollu illum qed naraw li taħt Gvern Laburista dawn is-sistemi qed jiddajfu u għalhekk hu importanti li naraw kif id-demokrazija u s-saltna ta' dritt jerġgħu jibdew jitgawdew mill-poplu kollu. Din kienet il-pożizzjoni ta' delegazzjoni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li ltaqat mal-Kummissjoni Venezja fih dan il-Kunsill tal-Ewropa. Id-delegazzjoni tal-Oppożizzjoni kienet magħmula mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-affarijiet barranin Carmine Fsubbonici, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal-riforma kostituzzjonali Chris Said u l-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-affarijiet Ewropej David Stellini. Minnaħa l-oħra, d-delegazzjoni Ewropea kienet immexxija mill-ewwel Viċi President Herdis Gjerulf Torgstodejr, preżenti wkoll għadd ta' uffiċjali responsabbli mill-ġustizzja f'diversi pajjiżi Ewropej. Il-Viċi President qalet li l-Kummissjoni Venezja tinsab kuntenta bil-ħidma li qed tagħmel l-Oppożizzjoni Nazzjonalista favur l-indafa fil-politika f'pajjiżna. Tenniet it-tama tagħha li din il-Kummissjoni tkun kapaċi twassal il-pariri meħtieġa għal Malta. This was an interesting meeting as well and very focused. And they were focusing on particular issues as we have a wide remit. We hope that we will be able to provide Malta with good advice. F'kumment lil Net News fit-tmiem il-laqa, Carmine Fsubbonici qal li il-membri tal-Oppożizzjoni spjegaw uffiċjali l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista biex is-sitwazzjoni f'pajjiżna titjib kemm jista' jkun malajr. Aħna konna preċiżi, diretti ma' dil-kummissjoni importanti sabiex aħna nġibu t-tibdil fil-pajjiż li hemm bżonn. Tibdil li l-gvern jaf li hemm bżonn li jsiru u allura aħna konna affukati fuq dak li verament għandu bżonn il-pajjiż tagħna. Minnaħa tiegħu Chris Said qal li matul il-laqa l-Oppożizzjoni enfasizzat il-bżonn li wieħed jifhem li l-istituzzjonijiet qegħdin hemm biex jaqdu liċ-ċittadin u mhux lill-gvern kif qed jiġri f'pajjiżna. Kellna l-opportunità li nispjegaw lil din il-Kummissjoni il-bżonn ta' riforma kostituzzjonali biex verament l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jkunu qegħdin hemm biex iservu liċ-ċittadin u mhux biex iservu lill-gvern għaliex sfortunatament l-istituzzjonijiet f'pajjiżna qed jintużaw mill-gvern biex iservu lilu biss. U David Stellini qal li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur itenni l-pożizzjoni tiegħu għar-riformi li għandha bżonn Malta. Il-Partit Nazzjonalista anki qabel l-elezzjoni tal-2017 kien jaf eżatt x'għandha bżonn Malta, x'tip ta' riformi għandha bżonn Malta. Nafu kif għandna nirranġaw ir-reputazzjoni ta' Malta ilna ħafna ngħidu l-gvern b'dawn l-affarijiet. Matul dawn il-jiem id-delegazzjoni tal-Kummissjoni Venezja qed tiltaqa' ma' qatt ta' entitajiet oħra fosthom ma' rappreżentanza tal-Gvern u fl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali fost l-oħrajn. U fit-tmiem iż-żjara f'Malta, il-Kummissjoni Venezja se tkun qed tagħmel rapport li analizza l-funzjoni tal-istituzzjonijiet demokratiċi f'pajjiżna.